Xhur biss wara li beda l-proġett ta' riġenerazzjoni fl-Isla, dan l-istess proġett issa dieħel fit-tieni fażi tiegħu li se tinkludi r-reġenerazzjoni ta' Pjazza Giorgio Mitrovic b'nefqa ta' €1,800,000. Il-proġett se jwellet ukoll spazju miftuħ ġdid li ma kienx jeżisti qabel bdew ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni mill-Korporazzjoni għar-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir il-GHRC. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki spjega x'ser tinkludi t-tieni fażi ta' din ir-reġenerazzjoni estensiva. Il-pjazza ovvjament ħanaddu s-servizzi kollha ġodda tal-ilma, l-ilma tax-xita, tad-dawl ħajkunu kollha taħt l-art, ħatiġi pavimentata il-pjazza kollha, ħatiġi embellished il-pjazza kollha. Effettivament ukoll imbagħad in-naħa ta' fuq fejn is-Senglejani jafu hemm il-pix tal-boċċi. Hemmhekk ħad tkun qiegħda tiġi maħluqa pjazza oħra żgħira illi minna il-pubbliku in ġenerali, inkluż persuni b'diżabilità, ħajkollhom il-possibilità ta' aċċess biex jitilgħu fuq liberament u jgawdu sbuħija li hawnhekk fid-daħla tal-Isla. Kawki qalilna meta dawn ix-xogħlijiet mistennija jitlestew biex ikunu jistgħu jitgawdew. Dil-ewwel fażi qegħdin naraw li għandha tkun lesta sal-aħħar ta' Mejju, jekk dejjem ma jinqala xejn. Fl-istess waqt inkunu viċin ħafna li nibdew bit-tieni fażi. Għal darb'oħra jekk ma jinqala xejn, it-tieni fażi qegħdin nipproġettaw li tkun lesta jekk mhux sal-aħħar ta' dis-sena sal-bidu tas-sena d-dieħla. Il-Ministru għall Proġetti Kapitali Ian Borg tenna li hija prijorità għall-Gvern li jkompli jaħdem fuq proġetti simili li jagħtu lura lir-residenti il-wirt li ħallew mis-sirijietna fl-aqwa kundizzjoni possibbli. L-Isla li qed tara investiment ta' €3.1 miljun biex mhux biss jiġu rrestawrati is-swar imma anke il-mini illi għatu aċċess għal-komunità, għal-belt tal-Isla, il-pjazza Giorgio Mitrovic illi ħankun qed ninvestu €1.1 miljun biex tiġi riġenerata u mogħtija l-ispazju miftuħ, spazju għan-nies u anke hawnhekk propju fuq dan is-sowr illi aħna qegħdin ħajkun issa aċċessibbli bħala belvedere għal kulħadd xi ħaġa li qabel ma kienitx. Preżenti kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-GHRC Antonia Giusdicelis, Glenn Bedingfield fissem il-Fondazzjoni Kottonera u s-Sindku tal-Isla Clive Police li rrimarka kif din iż-żona li kienet kompletament magħluqa issa ser tkun aċċessibbli għal kulħadd, inkluż anzjani u persuni b'diżabilità.